Jien Rodrigo Ġus u l-qajt l-sfida li jagħmel il-ħabib tiegħi Norbert Ellul sabiex nagħmel dan l-ALS Ice Bucket Challenge u nkun parti minn din l-inizjattiva sabiex ittellgħu fondi għall-riċerka biex insab fejqan għal din il-marda. Nisqar magħkom li dwar l-ALS ma kont naf xejn u permezz ta' din l-inizjattiva tagħlim ftit dwar l-effetti ta' din il-marda. Din il-marda taffettwa n-nervituri tal-moħħ u tax-xewka tad-dar u bil-mod il-mod dawn imutu sakemm twaslek ma tistax tiċċaqla. Permezz ta' dan il-filmat nixtieq inħeġġek sabiex int ukoll tagħti s-sem tiegħek. Mela, għal din il-challenge ħan innomina lill-Edward Spiteri, il-fundatur u mexxej tal-Catholic Revival Movement li għallimna ħafna fuq l-imħabba u nagħmel li jidħol għalija, il-Victor Catania, il-Roberta Sacco, lill-Steve Demicoli flimkien ma' Shirley Demicoli. U ħeġġeġ u koll l-żgħażagħ li jieħdu din l-sfida mod speċjal group Young Witnesses for Jesus Christ. U Ramon Farrugia. Hekk kemm xi ħaġa oħra apparti l-riċerka li nistgħu nagħmlu għal dawn is-sewa propju ngħidu tal-bażajra. Għalhekk minn ħati għaj malej msir qaddis nolli li kull persuna li għandha din tip ta' marda u kull xorta ta' mard ieħor tolbok mulej tagħtihom il-fejqan li tant jitqixu fil-ħajja tagħhom. Mela, wasal ħin tal-isfida u jiena ħa nidħol għalija. Ha ha ha!